Baqa relattivament ftit sigħat sabiex nibdew sena ġdida ntemmu l-2025 u nibdew l-2026. News niżel fil-kapitali ta' pajjiżna fil-Belt Valletta u tkellem ma' nies staqsihom kif qed jippjanaw li jtemmu l-2025 l-aħħar ftit sigħat tal-2025 u allura mbagħad kif se jkunu qegħdin jibdew is-sena l-ġdida. L-ewwel ftit sigħat l-ewwel jum tal-2026. L-ewwel istaqsejna kien bliema mod se jkunu qed jiċċelebraw l-aħħar ftit sigħat tal-31 ta' Diċembru propju l-aħħar jum tas-sena. Fil-waqt li wħud qalu li se jkunu qed jiċċelebraw barra minn djarhom f'atmosfera festiva u enfasizzaw dwar l-importanza tal-ħin mal-familja u dawk eżis għalihom. Sinjur, kif qed tippjana li tqatta l-aħħar sigħat tal-2025? Noħroġ il-barra. Suppost il-lejla se nitilgħu għawdex u ħana naraw ċelebrazzjoni temmek. Ġerment morru għanti ħbib? Mal-familja. Noħroġ barra. Morru neħdu xi ħaġa x'nieklu ma' tfal. Ara d-darru. Na noħroġ u nara. Ek inħobbu, ħna noħorġu naraw xaw. Mal-familja. Last minute shopping, mal-familja u ma' sħabi. Id-dar mal-familja. Għattaħam mal-familja. Jiena l-familja nħobba ħafna. Mal-familja, jiġu tfal, namillom l-ikel. Mal-familja ta' Munna kolik laħu, mal-mara. Aħna bħala grupp ta' ħbieb sejrin nqattaw l-aħħar tas-sena għall-ewwel tas-sena ġo restorant. Imorru niklu u noħorġu nara. Normali. Is-soltu. Enjoy my day in Malta and then going back to Australia. Enjoying the fireworks. With a few drinks. Wara staqsejna lin-nies kif se jkunu qed jiċċelebraw l-ewwel ta' Jannar u allura l-bidu tal-2026. Mbagħad l-ewwel jum tal-2026 xi pjanajt li tagħmel fih? Se mmorru għand in-nanna tiegħi u nqattaw ġurnata mal-familja u niklu kla flimkien. Xejnu mal-familja, bat narawu. It's a day like any other day. Xej speċjali, ġiviri normali. L-istess, jisu normali. L-istess mal-familja għax nħobbam ħafna. Jew norqod għax ikun tard ħafna, jew like niċċelebra mal-familja. Neklu x'imkien ma' tfal ukoll. Bat noħorġu. Bart probably. Niċċelebraw, immorru niklu, ġo xi hotel, bit-tifla magħna. Xej speċjali. Sħabi, niklu, niċċelebraw. Minkejja dan uħud qalu li ma jafux se jagħmlu għad, anki għax għadhom ma pjanaw xejn partikolari. Ġifieri ma tippjana xejn inti? Ma nippjana xejn ġejt waħdi. Dak il-bambin jaf mixie. Għanna ma nafux ta' Ma tippjanax minn qabel? le. Day by day. Ma tippjana xejn partikolari ġifieri? Le, nimxu day by day.